Il-poplu, għalix, bis-saħħa kollha, qed jagħżel il-Labour Party. Għaxix. Jek trid naqbdu niskrutinizzaw naqra numri nistgħu ma nafx. Xilwa dak huwa parti mill-metrika li wieħed jista' jħares liha, però hemm metrika hemm ħafna numri oħra li nistgħu niskrutinizzaw. Ma jiena tak jerbaħa nitkellmu. Issa, għaliex? Għax ir-riżultat li taħajjithom jemnu li huwa aħjar. Sa kif? U ma naħsibx li jemnu biss, għax vera jkun aħjar x'kum hemm. Eħ, jiena naħseb hemm problema jiġri. Jista' jkun li jagħżlu l-finanzi aħjar u mhux qed jagħtu każ l-ambjent li qed ngħixu fih. Jista' jagħti każ. Jista' jagħti każ li ħafna nies li qed tgħid inti tiddejqu huwa li jiġu jitmelħu mill-finanzi li huma tajbin u ma jiddejqu jeħlu fit-traffiku. Hemm ħafna raġunijiet, jiena naħseb hemm ħafna raġunijiet għalfejn nies mhux qed jivvutaw. U naħseb dawk in-numri ħajkun vera minn fejn nies mhux qed jivvutaw. L-aħħar darba votaw 89 minn ngħid issa. Le, l-aħħar darba votaw 85,000, l-aħħar darba li kellna voter turnout daqshekk baxxa kienet fin-1967. L-elezzjoni mhux 89. L-aħħar elezzjoni votaw 87%, le? 87% li kienet the lowest voter turnout minn 86 bejnietna konna hija. 86% ġenerali, ta'? Eżatt, hija. 86%. 86%. Issa kellek qatta fenomeni. Kellek vantaġġ tarek. Le messa tal-aħjar. Kellek qatta fenomeni, jiġifieri minkejja li l-partiti iżgħar ma tellha xejn ħadd. U wieħed forsi jista' jiddibatti għalfejn ma tellha xi ħadd sekondu waħda. Dawk il-voti rdupjaw. In-numru ta' nies li kkanċellaw il-vot, dawk irdupjaw, in-numru ta' nies li ma marrux jivutaw, dawk irdupjaw. Dawk huma fenomenu, dak huwa fenomenu li qatt ma rajni f'dal pajjiż minn 1967. Issa jekk inti ma tistax għall-inqas tikkunsidra fil-metrika tiegħek, fis-somma tiegħek, fl-assjem ta' kollox. Fenomenu li lna ma naraw f'dan il-pajjiż daw l-aħħar 50 sena, għamel ovvjament fil-fehma tiegħi qed tagħmel analiżi kritika li għandi issa minn ħafna affarijiet. X'inhi r-raġuni allura dan nies kollha li qed jiddeċidu ma jvutawx minn flok jivvutaw il-PN? Dak il-PN irid jaraw ovvjament. Normalment hekk hemm dorrijin aħna. Eżatt, li jkun hemm swing, għaliex m'hemmx dan. Jiena naħseb li hemm korrelazzjonijiet interessanti, mela one, korrelazzjoni number one, iktar ma tkun għadek żgħir inqas għandek ċans li tivvota. Tu iktar ma jkollok edukazzjoni inqas għandek ċans li tivvota. Dawk iż-żewġ korrelazzjoni jgħidulek illi inti għandek daw il-nies li jinfatmu mill-kultura partiġana li forsi trabbejna fiha jiena u inti, u llum il-ġurnata m'għadhomx jirċivu l-news tagħhom mill-one jew min-net, għandhom l-internet, għandhom il-pjattaforma, għandhom il-ġon mallija, però wkoll għandhom interessi li lin mill-politika. Allura b'konsegwenza x'jiġri li inti meta mbagħad tibda tipprova tbella li rros bil-labra jiena hemm numru qawwi, pereżempju. Talli mhux qed jeqdew għax jippretendu l'għandhom jeqdew. Dak mhux dejjem kienu. Baqgħu iktar dak. Dak mhux dejjem kienu. Aħseb wara kemm kienu hekk taħt fiż-żmien in-nazzjonalisti pereżempju. Jew aħseb fis-sens dak il-fenomenu f'Malta. Il-Labour Party għandhom 8,000 vot hekk. Mela, u hemm żewġ affarijiet xi ngħadu fuq dawk l-affarijiet. One li dak huwa fenomenu li f'kull elezzjoni dejjem jiġu kun segret. Ma nafx kif qed tagħmilha lill-metrika. U t-tieni ħaġa hija li sfortunatament inti meta tiġi f'pożizzjoni. Sekonda waħda, meta inti tiġi f'din il-pożizzjoni li darrejt il-poplu li jittieħ anke dak li ma jistħoqlux għax rid il-permess u rid li dak it-tifel daħlu. U issa ma tistax, ma tistax. Dal-aħħar 10 snin. Le, assolutament le. Mhux ovvja. Le, imma hija ħaġa ħażina, bro. Hija ħaġa ħażina u jien naħseb li jiżgħażha ħun nisti għandhom iktar edukazzjoni qed jintebħu li jisma' minn hemm għandna self-esteem biżejjed biex ngħidu le għall-Maddonni. Mala, tlaqna.